Refalo ta' 28 sena minn Bormla baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti mhix li kkawża ġrieħi ħfief Lil Raġel f'Wied iċ-Ċawsli fl-Qormi. Fil-qorti ħareġ li l-allegat vittma kienet isegwi lil Refalo fit-triq l-Imdina fejn waqfu u bdew jargumentaw. Huwa mifhum li aktar tard ikkonfrontaw lil xulxin fl-inħawi ta' Wied iċ-Ċawsli fejn l-imputat ta' Daqqa ta' Sikkina lill-vittma. L-imputat huwa akkużat fost oħrajn li fera persuna li sal-lum għadu jinsab rikoverat fl-isptar Mater Dei li kiser il-paċi pubblika li jeddet lill-vittma u li kiser kondizzjonijiet ta' libertà proviżorja ta' sentenza mogħtija fl-2012. Refalo wieġeb mhux ħatja l-akkużi miġjuba kontrih u l-qorti ċaħdet it-talba l-ħelsien mill-arrest. Serb ta' 22 sena u Pollak ta' 38 sena wieġbu mhux ħatja li pruvaw jisirqu dar fi triq Karm Zerafa f'Birkirkara. L-attentat ta' ser isseħħ fis-26 ta' Marzu meta l-irġiel ippruvaw jitlu f'appartament u twaqfu minn sit il-proprjetà. L-akkużati kienu arrestati bis-swit ħanut tal-merċa f'Birkirkara wara li l-pulizija ntraċċawhom permezz ta' kameras tas-sigurtà. Fil-qorti ħareġ li żewġ tirġiel m'għandhomx saqaf fuq rashom u ma jaħdmux. L-avukat tal-għajnuna legali ma talbitx għall-ħelsien mill-arrest u baqgħu jinżammu arrestati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.